Jien irrid inkun fil-qalba tas-soċjetà tagħna u miegħi ikolli l-Partit Nazzjonalista kollu fil-qalba tas-soċjetà tagħna. Riżultat li juri li aħna partit li ngħixu għan-nies u li naħdmu għan-nies, għall-familji tagħna. Dan hu r-riżultat tal-bieraħ. Qed naħtar issa lil Simon Busuttil bħala delegat speċjali tiegħi sabiex b'effett immedjat u permezz tal-istruttura tal-Għażad jorganizza laqgħat strutturati miegħi personali ma' setturi differenti soċjali u ekonomiċi illi aħna għandna fis-soċjetà tagħna. B'effett immedjat tiġi organizzata skeda aktar strutturata tal-laqgħat bejn il-ministri, id-deputati u l-kandidati tagħna mal-elettorat fil-familji tagħna, fl-irħula u l-bliet tagħna. Jiena kont tlabt li l-Għażad twaqqaf numru ta' working groups, ta' gruppi ta' ħidma sabiex ikunu jistgħu jibdew proċess li eventwalment iwassalna biex ikonna il-manifest elettorali tagħna, il-programm elettorali tagħna għall-futur ta' pajjiżna. Jien wieħed minn dawk. Xtaqt nidħol l-università u ma ħallewniex għax ma kellix parrinu, illum għandu 45 sena minnu. Għalli tafx ma ttilhomx li grazzi għal Partit Nazzjonalista fil-Gvern issa ftaħtu l-korsijiet għal dawk li jridu jidħlu fil-għaxija l-università u dak li tlift fi żmien il-Labor akkwistajtu issa ta' 45 sena taħt Gvern immexxi mill-Partit Nazzjonalista. Dak li qalli. Hemm nies li jista' jkun li tlifnihom tul is-snin minn għal ħaġa u minn għal oħra. Minn għax iddiżappuntajnih f'ħaġa jew inkella nqasna f'xi ħaġa oħra. Mhux it-tort tagħhom huwa t-tort tagħna. U għandna bżonn ninsibuhom u navviċinaw u nindirizzaw dak il-weġat. Sa 25 sen ilu meta kellna l-istamperija, kellna l-ħadit mat-twieqi tagħna qegħdin hemmhekk biex jipproteġuna. Illum mhux ħadit għandna, illum ħġiġ għandna biex jidħol id-dawl u dak id-dawl jilluminana fil-politika li rridu nħadmu għal ġej ta' pajjiżna. Il-Gvern jiffoka b'mod partikolari fuq l-akbar proġett tiegħu. Il-proġett li huwa xejn inqas ħlief il-poplu Malti u Għawċi. Il-proġett li jpoġġi lilek inti il-persuna fiċ-ċentru tal-ħidma tagħna.